l Nazzjonali tal-Istatistika konferma li r-rata anwali tal-oli tal-ħajja zdidet minn 1.47% għal-1.81% anke xar għal xar kienem zidinti. ċifri konfermaw li l-prezzijiet il-om -um jizdidu mod konsistenti sa' minn frar li għadda, fost l akbar zidiet għem il-prezz tal-prodotti tal, tal iker spejs marbuta maddar u l-housing, xwejjeċ prodotti ta' kura personali, k marbutin ma s Eżerċizzju separat li sar il gazzetta tal-General Workers Union it-Torċa juri li fost il-prodotti li zdidu minn xirja bazika li tam -ġima, jem ta' mill-familja kull ġimma, emm il-kafe, il-corned beef, il-bacon, ċertu juices tal-bot u sosis varji. Eżida xirja media qed ta' zewċ iż żewġ euro, ferm aktar mizzida li kien tal-gvern għall-loli tal-ħajja u dan fuq prodotti essenzjali biss. U għacċar li l-gvern laburista mu se kunet jgħamil xejn biex jindirizza l-problemi li għet jiffaċjaw l familji mal-tinu għaw xejna. Dan għaliex meta staqsejna l-Ministru Mirjam Dalli li jgħaltinna li l indiċi tal prezzijiet f'pajizna jinsab taħt kontroll. Il-situazzjoni ta' indiċi il tal prezzijiet hija kontrollata ferma ta' kumparat ma' pajizi oħra. Meta faċċajni b'domandi dwar il-pis tal prezzijiet fuq il familji il-ħaddima u l-anzjani. Il-Ministru tal-li dawret id-diskors fuq il-pandemija. Xinu l-feedback minn id daqqa dwar l-għolli tal-ħajja? Il-realtaj li għanna pandemija globali madwarna, pero naf li ħafna nis għedin realistiċu kol dwar il-situazzjoni iż-żieda kontinwa tal-oli tal-ħajja qed tanfetwa lil kulħadd. Mhux biss persuni li għelaw il minimum wage u l-anzjani li jgħixu bil-pensjoni, iżda anke ħaddiema l pagi tagħhom huma inqas mill-medja tal-Ewropa.